L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti qed tappella lill-Gvern biex jerġa' jiftaħ ir-ristoranti inkluż dawk fil-lukandi. Dan fid-dawl tal-fatt li mit-tnejn li ġej se jiftħu ħwienet mhux essenzjali filwaqt li r-ristoranti fil-lukandi lanqas ma jistgħu iservu l-kolazzjon. Fi-stqarrija jibsa l-MHRA fakret li r-ristoranti kienu fost l-ar vittmi tal-pandemija tal-COVID-19 u wara sena diffiċli issa qed iħarsu l-qudiem biex jerġgħu jiftħu. L-MHRA tirrikonoxxi li l-maniġjar tal-ftuħ mill-ġdid tar-ristoranti huwa kritiku biex jiġi żgurat li ma jkunx hemm spikes ta' infezzjonijiet relatati mal-COVID-19. Madankollu l-MHRA tafferma li s-sedien tar-ristoranti laħqu punt fejn ma jistgħux jistennew aktar minħabba li s-sitwazzjoni tagħhom saret waħda gravi. L-MHRA qed tappella lill-awtoritajiet tas-saħħa sabiex l-impjegati li jaħdmu fis-settur tat-turiżmu jiġu mlaqma qabel il-ftuħ mill-ġdid tas-suq tat-turiżmu fl-ewwel ta' Ġunju li ġej.